Il-Gvern huwa kommess li jgħin lill intrapriżi żgħar u medji biex ikunu iktar kompetittivi u sostenibbli. Permezz tal-Jeremy Fund li hija inizjattiva tal-Unjoni Ewropea għall intrapriżi żgħar u medji, il-Gvern se jalloka 2 miljun euro oħra f'dan il-fond biex is-somma allokata titla għal 11 miljun euro. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Ewropej Louis Grech tkellem fuq is-suċċess ta' din l-inizjattiva hekk kif sal-aħħar ta' Ġunju ta' din is-sena iktar minn 500 intrapriżi żgħar u medji gawdew minn dan il-fond. Dan il-fond kien interessanti għall-intrapriżi żgħar għax kienu jistgħu jagħmlu użu allokazzjoni ta' self mingħajr ma jkollhom ħafna pis. Ovvjament il-proġett irid ikun aċċettabbli, imma waqt li jkun aċċettabbli proġett li jkun fattibbli u vijabbli, però ma jagħmilx pis fuq speċjalment dak li huma ġodda biex huma jagħmlu garanzija allura anti peress li ma tantx ikollok bżonn garanziji biex tieħu dan is-self allura kien ta' verament ta' interess għal dawn l-intrapriżi żgħar. Il-politika reġjonali qiegħda tipprovdi assistenza lill intrapriżi żgħar u medji f'diversi forom fosthom garanzija fuq self. B'hekk titjib il-kompetitività jiġi ġenerat it-tkabbir u jinħoloq ix-xogħol skont l-objettivi tal-Unjoni Ewropea. Vantaġġ ieħor huwa illi it-terms illi kondizzjonijiet illi huma marbutin ma' dan it-tip ta' self huma ftit iktar aġevolati milli huwa ta' self normali. U allura nafu l-businesses iż-żgħar kemm ikollhom pressure fuq l-ispejjeż u allura naħseb li b'dan il-mod għenjhom ukoll billi kellhom imaxijiet li huma ftit inqas minn dak li huma normali u barra minn hekk anke s-security nitolbu dak li jagħmel tajjeb huwa inqas ħafna minn dak li normalment nitolbu. Intant il-ħamis filgħodu segretarju parlamentari Ian Borch tkellem ukoll dwar il-Jeremy Fund meta kienet jindirizza konferenza li fiha ġew evalwati l-opportunitajiet għall intrapriżi żgħar u medji permezz ta' fondi Ewropej għas-snin ta' bejn l-2014 u l-2020. Il-Gvern apprezza illi d-domanda għal dawn it-tip ta' strumenti finanzjari kienet waħda kbira u fil-fatt lanqas stennejna l-programm finanzjarju li jmissista propju għalhekk illum konna qegħdin nestendu dan il-fond. L-opportunitajiet ta' fondi permezz tal-Fond Ewropew għall-Investiment huma taħlita ta' qotjiet u strumenti finanzjarji li jkunu aktar relevanti u miftuħa għall-intrapriżi Maltin. Il-Fond Ewropew għall-Investiment joffri għajnuna prattika għall-intrapriżi żgħar u medji. We are actually looking at a successor program to the so-called SIP facility and COSME, and I think, for instance, COSME could certainly be a program that could be of interest to Malta and the banks on Malta. Id-domanda kbira li kien hemm għal dan il-fond tawgura suċċess